Bit-tema Know Your Risk, Know Your Response ittella seminar biex jixpruna l-prevenzjoni fil-pubbliku dwar id-diabete biex in-nies jagħmlu t-testijiet meħtieġa ħalli jindirizzaw il-kundizzjoni fl-aktar stadji bikrija. F'dan is-seminar diversi kelliema mhux biss qasmu l-esperjenza tagħhom imma tkellmu wkoll dwar l-isfidi marbuta mad-diabete. Il-jum dinja d-diabete beda jiġi ċelebrat 20 ta' sinilu fl-14 ta' Novembru mal-iskoperta tal-insulina. F'dan is-seminar ġiet indirizzata l-importanza ta' aktar għodda u fin għan-nies speċjalment dawk fil-qasam tas-saħħa. Ġiet aċċennata wkoll l-importanza ta' dieta tajba u eżerċizzju fiżiku regolari biex jonqos ir-riskju tad-diabete. Tkellimna ma' Chris Deligata, il-President tal-Għaqda kontra d-diabete. Se nitkellmu fuq il-prevenzjoni, fuq il-komplikazzjonijiet, fuq l-aspett psikoloġiku u mentali għall-pazjenti, id-dieta tajba li għandhom isegwu il-pazjenti li jgħixu bid-diabete, l-importanza tal-edukazzjoni. Il-Professur Stephen Fava li huwa l-kap tad-Dipartiment tad-Diabete fl-Isptar Mater Dei spjega d-differenza bejn tipi differenti ta' diabete. Ħafna drabi d-diabete, speċi dak ta' type 2, tat-tieni tip ma jkollok sintomi, jew idum biex ikollok is-sintomi, għal għaddi perjodu twil fejn jkollok id-diabete u ma tindunax. U hemmhekk deġa jkun qed jagħmel ħsara. U allura hekk ħafna importanti illi niċċekkjaw kollha aħna jekk għandniex diabete biex kif nindunaw mill-bidunet biex bekk nibdew il-kura li tinkludi dieta, eżerċizzju mediċinali biex nikkuraw u nikkontroll diabete u bekk nevitaw il-komplikazzjoni ta' diabete.